Elena Cardona hija poetessa awċija emerġenti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Elena sabiex jitkellem magħha dwar meta tlaqt lill-Adam, l-ewwel ġabra poetika tagħha. Bdejt nikteb madwar 8 snin ilu u bdejt bħala reazzjoni għall affarijiet li kienu qegħdin jiġru madwari u ġewwa fiha. Kont nara ħafna nies li għandhom stejjer f'xi jgħidu u l-memorji tagħhom ma' għal xi raġunijiet differenti. Forsi jew għax ma kinux jafu kif jesprimu lilhom infushom fil-letteratura jew nkella x'jistħu ma kienu qatt jaqsmu dawn is-ser ma' ħaddieħor għalhekk isni jien kont il-vuċi tagħhom li insemma dawn il-memorji fil-poeżiji tiegħi. Barra minn hekk ukoll kien hemm il-memorji tiegħi li xtaqt li jinkitbu. It-temi ewlenin huma il-mara u ġisimha, ġejt influenzata ħafna mill-letteratura postkolonjali u anke t-teorija postkolonjali, speċjalment fejn tidħol id-dialettika ta' bejn il-persuni ta' huma u aħna. Ukoll insib li jispirani ħafna hemm il-Baħar Mediterran u l-ispazji li ngħixu fihom li ma ngħixux fihom, il-memorja u kif ukoll l-immigrazzjoni. Il-proċess tal-kitba kien wieħed varju. Jiena dejjem nġor miegħi Pitazzu Lapes biex nikteb affarijiet li jolqtuni xi kultant kliem ġieli kliem minn diska jew ħoss. Imbagħad meta kien ikollu mument tal-kwiet kont ndur fuq dan il-pitazz u nara kif nista' noħloq poeżija minnhom. Ħafna drabi kienu jkun hemm affarijiet mumenti f'ħajti li kienu jġaluni li nikteb, imbagħad bil-mod il-mod dawn kollha bdew jiffurmaw poeżija. Ovvjament samtom ma' sħabi li nafda fosthom li jenna Lulu John Paul Borge li jenna editjat dawn il-poeżiji u kienu kollna sat sħaħ ta' diskussjoni u interessanti kif nistgħu dejjem intejbuhom, innaqsu minn hemm, nżidu xi ħaġa law. Ħdimt ukoll mill-qrib ħafna ma' April Zammit li ddiżinjat li l-qoxra tal-ktieb u ħadet ir-ritratti tal-ktieb. Kien proċess sabiħ ħafna, żorna postijiet differenti f'Għawdex li setgħu kienu jew ispirawni jew semmejthom f'xi mod jew ieħor f'din il-ġabra ta' poeżiji. Imbagħad għażilna żewġ ritratti li nixtaqthom li jkunu jidhru fil-ktieb fil-qoxra ta' dan il-ktieb. Ħdimt ħafna wkoll tajjeb ma' Joseph Mizzi tal-Klabb Kotba Malti. Fl-aħħar kien naqra ta' proċess ta' uġieħ ta' ras tal-editjar bħal kull editjar ta' xi ktieb ieħor. Konna naħseb il-ġewġi li ġennintu b'delek, imma kien proċess sabiħ li fl-aħħar mill-aħħar imbagħad irriżulta fil-ktieb li ġie veru għal qalbi. Nofsni mara, bżajt minnek ma nafx min inti, tħares u tqatta ġewwa fija, bajnejk insidjużi, tħaffer ġoruħi muġuha, tistabar bidmuħa ċiduż. Rrid naħarbek, niġri sakemm jaqatali nifsi imbagħad nieqaf nileġ fit-tarf ta' triq fejn inti ma tilħaqnix. Xtaqt tellajt idejja ma' wiċċek, naħfnek minn onqok u nafas inross sakemm inħoss il-pajp tan-nifs ifaqqa bejn subajja xiplin. Ġo l-ispazju ristrett tal-kamra, fejn saqajja ganġetta merrija roda, laġrew u lamxew u dejja tqal il-lupjati ma ħafnux, iltqajt arwina miegħek. B'kuraġġ melankoliku li sintlek nofsni mara jiena u mill-mera tbismuli żewġ raddi fondi igelglu d-demm. Ktibt il-poeżija bil-Malti għax naħseb li l-lingwa materna tiegħek hija l-aħjar mod kif tista' tesprimi s-sentimenti tiegħi. Ma nimmaġinanix jew ngħidu għalissa qatt ma nimmaġinani pereżempju nikteb bl-Ingliż jew b'xi lingwa oħra. L-Arbi, l-Isqalli u t-Taljan u l-Ingliż huma tliet influwenzi ewlenin tal-sinna. Ma dawn ġieli jissemma wkoll il-Franċiż. Iżda kemm huwa minnu li l-Franċiż influwenza l-Malti? It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Mario Cassar sabiex jiċċara xi aspetti marbuta mal-istorja tal-sinna. Fis-sekli 17 u 18 niltaqgħu ma' ħafna kitbiet ta' barranin li kienu jiżuru Malta, li kienu josservaw li fl-ibliet
Il-Maltin kienu jitkellmu Malti mimli Taljanizmi u Franċiżiżmi, jiġifieri kliem li ġej mit-Taljan jew mill-Franċiż. Issa, fuq din nixtieq ngħaddi kumment. Taljanizmi, kliem li ġej mit-Taljan, għandna gżuz, eluf ta' kliem li għandna. Franċiżiżmi, jiġifieri meta ngħidu Franċiżiżmi, jiġifieri kelmiet li daħal fil-Malti mill-Franċiż. Ftit li xejn għandna, kif ngħidu bil-Malti toddon fuq ponozzu bajk. Issa, meta nitkellmu fuq il-Franċiżiżmi, jiġifieri daw il-kelmiet Franċiżi li daħlu fil-Malti, jien jidhirli li għandna naqsmuhom fi 3 kategoriji. L-ewwel kategorija huma dawk il-Franċiżiżmi li daħlu fil-Malti medjati mill-isqalli, xiġifieri? Jiġifieri li ġew fil-Malti mhux direttament mill-Franċiż, mill-Franċiż għaddew għall-isqalli u aħna ħadniehom mill-isqalli mbagħad. Ġifieri ma ġewx direttament minn Franza. Pereżempju l-kelma missier li ħafna jaħsbuha kelma rbija fil-fatt mhijiex, hija kelma li ġejja mill-isqalli, missieri li eventwalment ħadwa minn il-Franċiżi missier. Jew nkella l-kelma Maltija dublett fi sqallija ssiba, dublektu, imma ġiet mill-Franċiż dublé. Jew nkella l-kelma Maltija tużżana, aħna ħadniha mill-isqalli dużana li ġiet mill-Franċiż dużan. U nista' nkompli sejjer. Mela għandna xi ftit Franċiżiżmi fil-Malti li sabu ruħhom fil-lingwa tagħna mill-isqalli mhux direttament minn Franza, mela medjati mill-isqalli. Fit-tieni kategorija mbagħad għandna kliem li hu aktar riċenti. Kliem ta' nisel Franċiż imma din id-darba medjat mill-Ingliż. Jiġifieri, ma ġiex direttament mill-Franċiż imma sapruħu fil-Malti bis-saħħa tal-Ingliż. Aħna ħadnih mill-Ingliż u l-Ingliżi jkunu ħaduh mant il-Franċiżi. Sewwa hawnhekk għandna ħafna kliem, ħafna minnu kliem kontemporanju li essaċ naħseb daħal fil-Malti iktar mill-qari u mill-istudju aktar milli għax kienu jużaw l-Ingliżi stess għaw Malta. Pereżempju għandna kliem bħal attaché u buffet u bidè u bere li kollu daħal fil-Malti imma ma ġiex direttament mill-Franċiż, sapruħu fil-Malti bis-saħħa tal-Ingliż. Issa, li interessani jiena huwa it-tielet kategorija, hawnhekk qed nirreferi għal dawk il-Franċiżiżmi, għal dawk il-kelmiet Franċiżi li possibilment jew probabbilment daħlu mill-Franċiż direttament, mhux medjati minn xi lingwa oħra. Hawnhekk ħanati xi ftit eżempji li jien naħseb li huma Franċiżiżmi ġenwini, jiġifieri ġew mill-Franċiż direttament. Pereżempju bonjour minn bonjour, u bonsoir minn bonsoir, u portemonnee minn portemonnaie, u siet li tfisser platt li ġiet mill-Franċiż assiette. M'hemmx ħafna minnhom nerġa' ngħid, għalkemm hawnhekk naħseb ikolli ngħaddi rimarka il-mibki Joseph Muscat li kien wieħed mill-ikbar awtoritajiet tal-istorja marittima f'Malta kien ġabar numru ta' termini nawtiċi li għandhom xaqsmu mal-baħar, sewwa huma tbaħħir li jaħseb li ġejjin mill-Franċiż ukoll. U din mhix sorpriża għax Malta kellha konnessjonijiet kbar ma' Toulon u ma' Nizza u ma' Marsilja fi żmien l-ordni. Imma dak ovvjament huwa nerġa' ngħid huma Franċiżiżmi li huma kkonċentrati fuq l-aspett marittimu biss. Issa, il-ftit Franċiżiżmi ġenwini li għandna fil-Malti, minn fejn ġew? Ma ġewx fi żmien il-Franċiżi stess, għax kif tafu l-Franċiżi kull ma damu għaw sentejn u parti kbira minn daw is-sentejn qattawhom maqfulin assedjati fil-belt. Ġieri, ma daħalx kliem Franċiż f'dawk is-sentejn, il-Franċiżiżmi fil-Malti setgħu ġew minn żewġ sorsi, jew mill-perjodu tal-ordni minħabba li kienu preżenza kbira ta' negozjanti baħħara u nistassena Franċiżi jgħixu f'Malta, jew setgħu wkoll daħlu fil-Malti mill-emigranti Maltin li kienu għal xi żmien qattaw snin fl-Afrika ta' fuq fil-kolonji Franċiżi bħall-Alġerija u t-Tunezija. Sfortunatament fil-Malti ma għandniex dizzjonarju storiku li jgħidilna l-kliem
biex jurina l-kliem meta kien intuża l-ewwel darba jew meta bej wieħed u ieħor daħar fil-lingwa, allura jkun diffiċli ħafna tgħid dal-kliem mill-Franċiż meta se daħal u minn fejn se daħal. Fost il-materjal li nużaw fil-ħajja ta' kuljum, ma nistawx ma nsemmux il-ħadid. F'din ir-rokna nagħtu ħarsa lejn il-kliem marbut ma' din is-sena, mill-għodod sa tipi ta' metalli differenti. L-ewwel bdejt ta' snin jew seba' u ngħidlek bdejt veru b'affarijiet differenti mill-ħadid. Missieri kien dilettant ħabib ħafna ta' ħaddiet famuż li kien minn Birkirkara u propju naxxari ma kien jaħdem Birkirkara. U rrid nagħmel ħadna biex jagħmel li foxna biex naqbdu xi granċa għal minn hemm bdiet is-sena. Allura bdejt issa nagħmlu hekk, issa nagħmlu hekk. Allura mbagħad daħal fija dak l-ispirtu li tagħmel l-għodda biex taħdem l-ewwel xogħol. Fl-antik li żjed li kien għas-sikurtà, xogħol għas-sikurtà. Ngħidu aħna bħalma tagħmel xedba bħalma tagħmel bieb tal-ħadid, jiġifieri sikurtà. Imbagħad iżjed ma beda ġej ix-xogħol u beda xogħol modern qabdu li jagħmlu xogħol dekorattiv ukoll. Bħala ngħidu aħna għandek siġġijiet, għandek imwejjed tal-ħadid, jiġifieri beda dak ix-xogħol tal-ħadid. Il-ħadid tal-ħadid propja huwa l-iżjed ħadid li ma fih xazzar. Għax ikun jista' jinħadem ħafna. Issa, illum dak kważi ma għadux jeżisti. Jew nkella taqla' qalbek biex issib xi kwalità ta' ħadid li hu tal-ħadid propja. Għaliex? Meta jkun fih l-azzar, titistaħnu ħafna iżjed u jiksaħlek malajr iżjed. Allura inti meta għandek bżonn it-tawwiġ, ħatawweġ ħadida, hekk tkun il-ħadida propja tal-dawk, ittik ċans taħdimha u tdawwar kemm trid. L-ieħor jibda jibbies malaj. Il-ħadid fi żmienna ġifieri kull ma kien juża l-ħadiet huwa virek tondi, virek ċatti, ħxunijiet differenti. U mbagħad għandek il-kwadru, ħadid kwadru ta' isim differenti u anke mbagħad għandek ħadid nofstont li żjed li jintuża għal puġġamani tat-taraġ. Għodu ta' ħaddiet propja l-ewwel waħda hija l-forġa. Il-forġa kienet differenti ħafna millum. Kienet li aktarx li l-ħaddiet ikollu assistent miegħu għaliex. Għax qabel kienet il-forġa kellha manfaħ biex jinfu. Issa dak jew kien jagħmlu bit-tarjola u jiġbed kultant biex isaħħaħ in-nar. Tifhem? Issa dak mbagħad kull ma għandek jiġifieri għandek mazza biex iddawwar u tobrom fuq l-inkwina, ħaddawwar scroll jew ħatgħawweġ tibbendja biċċa ħadida. L-għodda li tirrikjedi l-inkwina huwa skarpell li jidħol għandu toqba kwadra u joqgħu fiha biex inti mhux taqta' bis-sjega, meta jkun red hot, ikun 700 temperatura għandek skarpell jidħol ġel dawk qiegħdu fuq minn fejn qed timmarka daqqa bil-mazza u kif ikun tkun taqtaw biżjed. Fl-industrija tal-ħadied imbagħad ngħidu aħna għandek puntell. All right, puntell, issa puntell bozz illum. Puntell bozz x'inhu? Mela kull ma differenti minn puntell għal puntell bozz, wieħed l-anglu tiegħu huwa 60 degrees il-puntell. Il-puntell bozz huwa biex timmarka ngħidu aħna minn fejn tittawwex. Dotted bħal meta tagħmel dotted lines illum. Il-ħaddiet qed inaqqas ħafna. Fis-sens illum qed jiġi xogħol minn barra li hu kkastjat u m'hemmx dik l-arti li qed taħdem xi ħaġa b'idek.
min huma Jade, Jamie, Amber u Oliver u minn liema avventuri għaddu. It-tim tal-Sinna ltaqa' mal-awtriċi Claudia Mikallef sabiex jitkixxef aktar dwar dawn il-karattri u dwar l-istejjer tagħhom. Din hija l-ewwel sensiela tiegħi. Din inkitbet fuq perjodu ta' ftit inqas minn sena waqt li jiena kont qed inrabbi l-uliedi żgħar u ma stajtx neżerċita l-professjoni tiegħi ta' għalliema. Allura permezz ta' dawn l-istejjer sibt l-iżvok tiegħi u sibt il-mezz kif avolja m'iniex preżenti fil-klassi nista' nwassal il-messaġġi li tfal. Dawn huma tfal karattri ispirati mit-tfal Maltin. Ispirati mill-istudenti tiegħi, ispirati mit-tliet uliedi. Tfal f'kuntest Malti, f'kultura Maltija, fejn pereżempju il-valur tal-familja huwa qawwi ħafna, il-preżenza tan-naniet pereżempju li huwa element li huwa b'saħħtu ħafna fil-familji Maltin. Huma wkoll stejjer li huma fuq Malta kurrenti. Fl-2022 fejn pereżempju għandna realtà ta' teknoloġija l-bombardament minn kull imkien li t-tfal qed jesperjenzaw kuljum. Kif ukoll pereżempju realtajiet bħal ħarsin tal-ambjent, li nħarsu saħħitna, li nagħmlu l-eżerċizzju, dawn huma kollha affarijiet li jidħlu ħafna f'din is-sensiela ta' stejjer. Sa dan it-tant bdiet riesqa lejn ir-raġel liebes l-iswed. Kellu ċilindru mwaħħal madaru u maskra skura ma' wiċċu. Kemm kienu jieħdu gost kieku kien hawn il-papa u huwa Daniel li kieku kellhom jaraw il-buwaddas u l-apparat tiegħu. Fid-daqqa u l-ħin, Hazel bħal ħasset il-kurrent tal-ilma jinbidel u l-awwim tal-maskra li kien lemaħ lis-sirena beda jagħmlilha sinjal u jipponta l-isfel. Hazel tħawdet xi ftit għax ma kienitx imdorrija b'dawn is-sinjali, ma bdiet tifhem xejn. Boq. Fl-istess waqt, bdiet tħossha ftit diffiċli biex tom kif kienet qed tagħmel sa dak il-ħin. L-għana ewlieni ta' dawn il-kodba u li jagħti divertiment, ħanibdew minn dak il-punt. Però b'mod sekondarju mbagħad kultant b'mod sottili u kultant b'mod iktar ovvju, dawn il-karattri jgħalmu lil qarrejja ċertu ħiliet pereżempju li ħajġu bżonnhom kuljum, bħal pereżempju il-ħila li tkun assertiv. Jekk inti hemm xi ħadd idejqek kontinwament mela hemm mod u mod kif tiraġixxi u ġġib ruħek biex itsemma leħnek b'mod pożittiv ħanejtek. L-età li huma mirati għalihom dawn il-kodba huma tfal bejn is-7 u 11-il sena. Jiddependi il-livell tal-qari ta' tfal, però bħala temi ninsab ċerta li dawn it-tfal kollha ħajsibu xi ħaġa li tappella għalihom. Għaliex speċjalment fl-istejjer element ta' sorpriża ta' misteru lejn l-aħħar li jirrispetta wkoll l-intelligenza ta' tfal li fl-aħħar mill-aħħar huma jridu jaħsbu ftit u jirriflettu u jiddeċiedu it-tmiem tal-istorja. Il-kurrenti bdew jiżdiedu u Demba ma setax tmexxih sew. F'salt wieħed bħal donnu beda jdur kollox f'ċirku tont u kollox beda jinġibet l-isfel lejn ħofra mdalma fil-qiegħ tal-blat. Il-ħofra bdiet tibla kollox. Il-ħut iż-żgħir beda jisparixxi għal ġofija b'ħeffa kbira. Il-ħoss tal-ilma jaġġel minn magħha beda jtarraxa. Hazel bdiet tħossha titlef il-kontroll u ħakimha biża' kbir. Addio t-teżor, bdiet tħoss kollox idur biha u bdiet tisma' leħen fil-bogħod jgħidilha: Hazel, Hazel! Fil-letteratura tagħna, kemm il-darba niltaqgħu mat-tema tal-maternità. Fil-ktieb U tisbaħ missier, il-kittib Sergio Grech jiftħilna tieqa għal fuq l-esperjenzi paternali, b'riflessjonijiet li varjaw minn serji sa umoristiċi. Dal-ktieb nista' ngħid li għandu storja naqra twila fis-sens li jiena kien hemm żmien fil-ħajja partikolari tiegħi fejn ħanajtek kont naffaxxina ruħi mill-innoċenza ta' tfal u ħafna drabi kont nikteb dawn l-esperjenzi fuq il-Facebook.
Niftakar li darba minnhom kont jgħid f'intervista fuq Radio Malta fil-programm Seħer il-Malti tal-Professur Manuel Mifsud u Thomas Pace. U kelli intervista simili għal din fejn kont qed nitkellem dwar il-kodba tiegħi. U qabel ma laqna hekk il-Professur Manuel Mifsud kien qal u speċi Serġu għandu aspetti ieħor interessanti u rrefera għal dawn l-istejjer. U kien qal li dawn l-istejjer għaliex ma tippubblikhomx fi ktieb. Ngħidlek issew, dak il-ħin ma tantx tajt jisni każ ta' din il-proposta għaliex fl-aħħar mill-aħħar u veru l-istejjer ta' tfal huma komuni u ħassejt li ma hemm xejn straordinarju fil-ħajja ta' tfal li għandi jiena li ħaqhom ikunu fi ktieb. Imma mbagħad iktar m'għadda żmien, iktar iddeċidejt li nieħu l-proposta bis-serjetà, mort għand pubblikatur, però l-pubblikatur ta' nisfida għalli ma nixtieqx sempliċement li nagħmlu cut and paste minn dak li ġader, għalli imma nixtieq li anke noħolqu ktieb. U nħoloq dan il-ktieb u tisbaħ missier li fl-aħħar mill-aħħar fih ħafna stejjer ġodda, fih ħafna aneddoti ġodda u hemm ukoll numru ta' riflessjonijiet interessanti. Ovvjament, dan mhux manwal biex wieħed irħabbi t-tfal, mhux xi ktieb psikoloġiku dwar it-tfal, imma nittama li jiftaħ tieqa fuq id-dinja sabiħa u innoċenti ta' tfal. Ovvjament, nista' ngħid li l-ewwel sfida kienet li dan il-ktieb kemm jista' jkun rittu jkun awtobiografiku, ġifieri dak kollu li jiena nirrakkonta huwa mhux sempliċement l-immaġinazzjoni tiegħi, ġifieri mhux sempliċement dak li nimmaġina li ġara imma kemm jista' jkun xtaqt inkun anki fidi lejn ir-realtajiet li għaddejt minnhom. Ġifieri dik kienet nista' ngħidu l-ewwel triq importanti. Ovvjament, ktibt numru ta' stejjer, oħrajn twarbu, oħrajn neħħejthom għal kollox, għalkemm imbagħad sibna ħanajtek spazju għalihom għaliex qegħdin jidhru wkoll fil-ħarġiet tas-satar, però barra minn hekk ukoll kien hemm proċess anki ta' editjar, ġifieri nirringrazzja anke lill-pubblikatur li ħaħsieb anke li jeditja, iqajjem mistoqsijiet, ovvjament rid inkun anki xi ftit li noqgħod attent ħanajtek għaliex jista' jkun li s-suġġett ta' tfal anki forsi anqal xi ftit ta' dwejjaq speċjalment għal dawk il-koppji li m'għandhomx tfal. U allura wieħed trid anki jaħdem mod anki sensibbli ħanajtek biex fl-aħħar mill-aħħar jasal dan il-ktieb. Nista' ngħid li kien hemm reazzjoni pożittiva ħafna. Ġifieri jiena personalment anki ma kontx qed nistenna din ir-reazzjoni. Xi ħaġa interessanti kienet li anki l-midja soċjali qabdet dan il-ktieb u nistgħu ngħidu li ħafna nies għamluh tagħhom għaliex naħseb l-avventuri li nirrakkonta f'dan il-ktieb huma komuni huma l-esperjenza ta' ħafna nies. U fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà Maltija għadha tagħti importanza l-irwol ta' tfal u naħseb anki dan kien is-suċċess wara dan il-ktieb. Niftakar darba minnhom kien hemm persuna partikolari li fett lilha tagħmel post irċevejtu dak kollox kien u kien hemm ritratt tal-qoxra tal-ktieb. U f'daqqa waħda nista' ngħidu li twiled dal-moviment żgħir ta' nies li anki huma tħajru jixtru ktieb u anki tħajru jesponuh fil-medja soċjali. Mbagħad kellna anke reazzjoni tajbin anke fil-gazzetti, intervisti fuq it-television, intervisti bħal dawn. Jiġifieri naħseb li missejna ftit tal-korda wkoll. Ħanażel żewġ partijiet żgħar mit-taqsima l-umerizmu ta' tfal. Nala envelop bil-sieni jaqbes it-tifel, pa qed tagħmel il-lipstick. Nistaqsi lit-tifla x'jiġrili jekk nikdeb. Jikbirlek imnieħrek. Nirrabja għax ifriżali l-laptop. Taqbes it-tifla. Mela tħossi l-bart, pa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.